Ġie ppubblikat avviż legali dwar il-ġestjoni ta' siti ta' kostruzzjoni li fost l-oħrajn jitrasferixxi għalant l-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni ir-responsabbiltà dwar il-ġestjoni tas siti tal-kostruzzjoni u jdaħħal regolamenti ġodda dwar il-ħarsin ta' partijiet terzi għal proġetti li jkunu qed isiru. L-avviż legali introduċi standard ġdid dwar il-qisin tal-aperturi għal postijiet residenzjali ġodda. L-ewlieni wara dħul tal-avviż legali huwa li fost l-oħrajn tonqos l-ħsara li ssir lill-ambjent billi jintużaw prattiċi xierqa fil-kostruzzjoni b'mod li kkawżaw l-inqas inkonvenjent lil ġirien. Fost affarijiet oħra regolamenti jistipulaw li kull meta sa distanza ta' 10 metri mis-sit tal-kostruzzjoni jsir ħsara f'siti ta' terzi, l-iżviluppatur irid isewwi u jrestawra għal kundizzjoni oriġinali tagħhom dawk il-partijiet tal-binja li tkun saretilhom il-ħsara. Dan ikun il-każ anke meta jkun ippruvat li l-ħsara tkun saret fi proprjetajiet li lin mill-10 metri indikati u din il-ħsara tkun trid tiġi rranġata wkoll. Ir-regolamenti enfasizzaw ukoll li waqt li jkunu għaddejjin proġetti fis-siti ta' kostruzzjoni, materjal tal-bini sfus bħal ramel, siment, laqx u xaħx għandu jiġi trasportat, depożitat u maħżun fis-sit ġo kontenituri riġidi, bottjien adegwati u kontenituri flessibbli iżda sodi li jistgħu jingħalqu b'mod xieraq. Il-materjal għandu jiflaħ il-pis tal-kontenut biex jiżgura l-luq totali ta' dawk il-materjali f'kull ħin meta ma jkunx qed jintużaw. Għan ieħor li għandu dan l-avviż legali huwa li jipproteġi l-proprjetà li tappartieni lill-Gvern u lill-Kunsili Lokali. Il-Ministru għax-Xogħlijiet Pubbliċi u l-Ippjanar Stefan Zrinzu Azzoppardi tkellem ma' News dwar l-iskop ta' dan l-avviż legali. Ħareġ avviż legali biex din l-awtorità ikollha is-seta' ħalli jittieħdu miżuri biex meta jsir xogħol ta' kostruzzjoni dan isir bl-inqas inkonvenjent fuq il-madwar. U allura dan l-avviż legali qed jagħti s-seta' lil din l-awtorità biex tkun tista' tinforza b'mod ċar ħalli x-xogħol ta' kostruzzjoni jsir bl-inqas inkonvenjent possibbli. Id-dokument dwar dan l-istandard issa jinsab fuq is-sit elettroniku tal-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni.